Tbissim u ħafna enerġija. Dawn elementi ewlenin fit-tħejjijiet għall-Valletta Pageant of the Seas, spettaklu li se jittella l-ħamis f'wieħed mill-ikbar avvenimenti fil-Port il-Kbir. Żorna l-preparamenti għall-ispettaklu mtella mill-kumpanija Spanjola La Fura dels Baus, li f'jannar li għadda sorprendew lil dawk kollha li żaru Pjazza Tritoni għal-ftuħ ta' Valletta 2018. Fil-Valletta Pageant of the Seas, bla dubju, it-tema tal-baħar hija waħda ċentrali u magħha żdiedu temi oħra għal-ħarsien tal-ambjent imma anke il-kultura u t-tradizzjoni Maltija. Il-konċentrazzjoni u tbissima fuq wiċċ l-iktar minn 100 parteċipant tixet l-enerġija li dan l-ispettaklu qed iwasslilhom. Enerġija li fil-provi li qed jattendu ta' kuljum qed jaħdmu biex jgħadduha lill-eluf li mistennija jsegwu dak li ġie deskritt bħala l-ikbar spettaklu ta' kull żmien fil-Port il-Kbir. U għalkemm il-filmati jagħtu toma ta' dak li n-nies se tara nhar il-ħamis, hemm bosta sorpriżi fosthom kostumi u struttura kbira li tissimbolizza l-mara l-ħoxna li se tintuża fl-ispettaklu. Fil-Pageant of the Seas dan l-ispettaklu se jingħaqad ma' programm mimli daqs bajda fil-Port il-Kbir fosthom tellieqa tal-hawn, reenactment, regatta, tellieqa biċ-ċatri, hawma minn Forti Sant'Angelo sal-Pixkerija l-Antika, show tal-powerboats, koreografija bid-dajjes, kant minn kor, projezzjonijiet animati fuq l-ilma u spettaklu pirotekniku li se jinkludi ballun tan-nar rekord ta' 53 pulzier. Dan kollu jista' jkun segwit minn madwar il-Port il-Kbir għalkemm huwa suġġerit li biex tgawdih bl-aqwa mod in-nies issegwih min-naħa tal-Belt Valletta.